Wara li siktu għal 33 jum minn fila tul il-kampanja elettorali, l-estremisti tal-Aqda Repubblika issa reġgħu lura fix-xena bl-istil tas-soltu tagħhom li wkoll ikkaratterizza l-aħħar 13-il sena kemm ilu fil-gvern il-Partit Laburista. Bilkemm kien għadu ħareġ ir-riżultat elettorali fejn il-poplu ta' ir-raba' mandat storiku lill-Partit Laburista li ma ħarġitx l-ewwel stqarrija mill-Aqda Repubblika fejn sejħet għal-riformi li skonta għandha bżonn is-sistema elettorali. Iżda fl-aħħar sigħat ħarxet l-attakki tagħha hekk kif il-Prim Ministru Robert Abela ħabbar il-membri tal-Kabinett il-ġdid tiegħu. Wieħed mill-perċejmess Robert Aquilina li fl-aħħar żmien spiċċa jiġi mitkellem mill-Pulizija wara allegazzjonijiet serji ta' vjolenza domestika fuq martu infex f'attakk fuq il-Ministru ġdid għall-Intern u s-Sigurtà l-Avukat Glenn Bedingfield. Miegħu ingħaqad kif mistenni l-avukat tal-istess Aqda Repubblika Jason Azzopardi, l-eks Ministru ta' żmien Gonzi ta' Repubblika wkoll ħarġu stqarrija b'attakk personali fil-konfront tal-Ministri Chris Fern u Rozzien Kutajjar għaskontom dawn mhux denji ikunu f'dan ir-rwol. Anke wara telfa oħra qawwija għall Partit Nazzjonalista fit-tmiem il-ġimgħa fejn tilef b'maġġoranza ta' 22,000 vot, esponenti ewlenin nazzjonalisti flimkien ma' dawk tal-Aqda Repubblika qed jinfexxu f'attakki insensati b'kitbiet regolari fil-konfront ta' kull min jikkritika l-oppożizzjoni jew sempliċement assoċjati mal-Partit Laburista. Kollox jindika li dawk mill-Aqda Repubblika reġgħet ħadet over fil-Partit Nazzjonalista u anke il-kap innifsu Elix Borg li b'disfatta elettorali oħra kbira ma fadallu ebda saħħa jew kontroll fuqhom.